nibqa' nsosni dal-pajis jista' jisir l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Ma biex nieħdu dal-kredenzjali Ewropej tagħna, irridu ninżaw il-politika ta' paranoja fejn kull min kritika għana xaħġa xi kontrina u nabbraċċaw il-kritika. Nisimawha, nuru fejn ma naqblux ukoll. U mbagħad nimxu l qoddim minn hemm li nippruvaw bazi bażi soda ta' kompromess li minnam ma nitilqux mill-idejali tagħna. Illum stedinna tlet kollegi mill-ġurnali indipendenti, għanna l-Kert Sansone l editur tal tal-l-lum. Lil Josien Kassar mill Malta Independent. U lil Mark Mikallef mid Times. Inħalli fidejom u naraw Bonġu li l-eku, bonġu kull minn jata Dal-weekend, weekend ta' kontroversi, nibdob ta' Schultz u batem il-rapport ta' telfa, pero għan ta' Martin Schultz. L-erba kontestanti l-ohra, ħassowom li inti natajt an unfair advantage, il-fat li ġi Martin Schulz biex juri appoċa l-kandidatura tijak. Spicċajna f-situazzjoni fejt naraw l-erba li juma kontra Joseph Muscat tħoss li nataj dalan fair advantage u kif tara t-izviluppa d-situazzjoni. għandek filli telli għata l-ħbib, s sħabna, sħabna, s-sat naraw dil bitċa xol fl-axħar ġematij tal-kampanja fejn kullħat jitqat l-fruxin. Għenibda, blim muxħanijt. Zgur muxħat uħroċ kelma wahda minnħal i kontra u jgħat minn sħabi. Onestament, onestament nħosni sorpris bi reazzjoni illi kienem. Um, Naħseb li l-lum il-ġurnat iktar mill l-vantagġat, nħosni s-vantagġat ġera iktar <laughs> minn ħagġa uħra. nemmen zgur li Martin ġijawek bħala kol kollega u ħabib biex jesprim l-opinjoni tijaw dwari, kif jisir f'kwalunkwe demokrazija moderna, mux beħsibni manu għotin l fuq dill-issue. N-notajċa għalus ħabi, naħseb il-delegati n-notaw ukoll u koll, nħalli fidejn il-delegati tal-Partit Laburista biex juġudikaw dwar dan kollu. Pero fil-kuntest tanku koll tal-mentalità maltija, tħoss li kellek bżon il-forċina ta' barrani biex turi l-appoċ li kandidatura tijak? ħanidlek, ħanidlek, ħanidlek. Ġona, għalek, importanti ġo l-nisimaw xandu xie jajdu l-ġurnalisti. Kert, il l-mentalitatija janaqa differenti. Jien nħos li bħala Ewropej u bħala Soċjalisti, kull Soċjalista minn kwallunko pajis Ewropew u għasijħbi u seħbiti. Eġifiri, ma jinteressani xieppux Maltija, jekkux minn pajis jihur Ewropej. Id-din nemmeli, jekka veru fl-Unjoni Ewropej, ridun kunu l-estilin eħidu mux il-mentalità tagħna tieqaf ma tarf tal-gżira, ma tarf ta' perżebbuġa, ma trid tmur li lem minn hekk. L-iżgur li ħanamel u nerġa' nġeddet hawnhekk l-impenn tiegħi. Jekk inkun elett jien bħala ħan ħanara ġara x'ġara matul din il-ġimgħa. Ħanara li l-erba sħabi l-oħra jkunu fiċ-ċentru tal-Partit Laburista. Bl-istess bl-istess mod jekk ma kunx elett bħala għankun jietnara li nati s-servizzi kollha tijej fl-ambitu Ewropew u kull fejn jitlobni il-mesċej tal-partit laburista biex nejn mill-laħja l Sponsor għil-ħarġet um, dal-ħodru, The Mountain Defender on Sunday. Um, inti l Għast il-Laboristi, pero jaraw il fi um, Giorgia bella, ktar jaraw raġel lista i wassal il-partijt Laburista biex jirbaħ l-elezzjoni. L-naħseb li, li dik li trit, jirrit il-partijt Laburista. Il-percentagġi huma 75% għal Giorgia bella u wintijed 67% differenza 8%. Uh, ta' 8%. L-għunnet jinkwetaw għdaw kħil-figuri u t-tini net għal taħseb li n fik fi jaraw li n-tistat il-partijt għal-repa biex jirbaħ il-għvern zazuħ ta' kważi 35 sena li fil-verita misċejn u li l poplu konsidraħ ek daqqa wahda bħala it-tini l-iktar persuna l-poplu n-ġenerali li sta' jwassal il-partit laburista frebħa fl nazzjoni ġenerali u li huwa favorit fost il-laburisti u favorit fost il-zazah li jista jirnexin inħosni onorat nejleg il-verita. Nemmen, nemmen li Il-figuri, jim, mux njidem li n-skrapja s-serviz, jekk jaqblu favori hu pjaċir biju, jekk ma jaqblux ma pjaċir jaxirbijo. Jinnemmen li rridu u maffariet li minnom nistaw nitalmu biex n Rajt li skont dan l-istħarriċ, kredenzjali tijaj Ewropej u ma skont il-poplu kollu, mu skont il-Laburisti, skont il-poplu kollu, importanti ħafna, jafdaw fija, jafdaw f'il-dak li għandu x l-ideja t u l-vizjoni t iż Izzazah, jafdaw fija, jħossu li nissan i wassal messaċ ċahjar. Ma jaxbux li għandi esperienza bizziet, politika, naħseb. Ma nistax niffejk jaletat t ħan għaniprofa, ma nax, nkabbar na ikra l-ħjannegħi, ma għandix x-nissan għabel. Imma, fil-verita, u maffarijiet li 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 jemlew nipkuraċ, li jekin tal-Partit Laburista, bażi soda. Fuq il-bażi laburista u fuq il-bażi taż-żgħażagħ li fuq għan nista nimxi.